Il-Prim Ministru Robert Abela ddikjara li l-Gvern jinsab determinat li x-xogħol fuq iċ-Ċentru tal-Konvenzjonijiet ta' Qali jibda kemm jista' jkun malajr. Dr. Abela qal dan fit-tweġiba l-mistoqsijiet ta' TVM News sigħat biss wara li l-fundatur ta' Sigma il-Malti Eman Pulis indika li għaddejjin taħdidiet sabiex l-akbar fira ta' Sigma tkun tista' terġa' tittella f'Malta. Diskussjonijiet għaddejjin naturalment hemm l-involviment tal-privat għax dik ta' Qalija konċessjoni llum il-ġurnata hemm fitewsi temporanji, ċens temporanju li qiegħed għand il-privat hemm diskussjonijiet bejn min għandu ċens illum u min dieħel flimkien magħhom fil-konċessjoni, jiġifieri hemm ismijiet minn ma noqgħod niżvela li jidhru li huma tajbin u li proġett bħal dan jistgħu iwasslu. Dr. Abela qal li la darba ċ-Ċentru tal-Konvenzjonijiet ikun lest Malta għall-ewwel darba jkollha faċilità moderna, attrezzata, kbira u f'post tajjeb biex waqt li jibqa' ġej l-investiment ma jinħoloqx inkonvenjent tal-Maltin bit-traffiku fost oħrajn. Li nista' nassigura huwa illi huwa proċess li se nimbuttawh il quddiem b'effiċjenza kbira mingħajr ebda burokrazija. Dan hu proġett li rridu wasluh. Huwa proġett nazzjonali li l-pajjiż jeħtieġu daqs il-ħobs. Mistoqsin dwar il-prospett ta' post akbar f'Malta għal konferenzi bħal Sigma, esebituri ewlenin esprimew il-fema li dan iċ-ċentru jista' jkun iċ-ċavetta għal aktar investiment u xogħol ta' kwalità f'Malta. Simon Westbury, Strategic Advisor tal-kumpanija OneXBet, waħda mill-akbar kumpaniji internazzjonali fil-gaming, faħar lil Malta għat-tmexxija tagħha fis-settur tal-gaming. Sigma and Malta go hand in hand. I understand we come and terrorise the island when we come here in November, and we apologise for that. But, you know, Malta and gaming, you know, I was at the awards on Monday night, there were some real powerhouses, one of the first online jurisdictions. Is-Sur Westbury jgħid li għalhekk post akbar u importanti għas-Sigma f'Malta faħar ukoll l-organizzazzjoni ta' Sigma din is-sena u qal li kienet tajba u s-sitwazzjoni tat-traffiku kienet bil-wisq aħjar mis-snin imgħoddija. TVM News tkellem ukoll ma' Jana Nuzdina, account manager mal-kumpanija għalija li ilha snin tipparteċipa f'din il-fiera. Qed faħar li Malta bħala ġurisdizzjoni fil-qasam. I think Malta in general is the heart of iGaming, and you can feel that the whole industry is buzzing every time Sigma is in Malta. Is-Sinjura Nuzdina tajt ukoll li post akbar ikun ideali għal attività bħal din. If we get a bigger venue eventually, so all the delegates can, you know, attend the event with the, you know, without traffic or, you know, other issues going on. I mean, I think this Sigma is much better organized. Sallum l-akbar post minn fejn setgħu jittellaw esebizzjonijiet jew avvenimenti ta' kalibru kien l-MFCC li xorta mhuwiex meqjus kbir biżżejjed għall-fieri, konvenzjonijiet u esebizzjonijiet ta' ċerta portata bħalma hija s-Sigma.